Ix-xiri ta' Dar Malta fi Brussell kienet waħda mill-ewwel deċiżjonijiet li ħa Lorenz Gonzi bħala Prim Ministru lura fl-2004. Bil-moħħ li mbotta mill-bidu sal-aħħar ix-xiri ta' dan il-bini jkun Richard Kakija Karwana. 8 snin ilu l-ispiża x-xiri tal-bini ta' Dar Malta laħqet il-21 miljun euro. Il-bini iżda kellu bżonn xogħol kbir ta' manutenzjoni. Fil-fatt, fil-parti li l-lum tintuża minn Richard Kakija Karwana, l-ispejjeż ta' manutenzjoni laħqu s-somma ta' 3.7 miljun euro. Il-gvern imbagħad daħal spiża ta' 2 miljun u 300,000 euro oħra biex jirranġa s-sulari li kellhom jinkrew. B'kollox jiġifieri minn barra l-21 miljun euro għal-bini, il-gvern nefa' 6 miljun euro oħra f'manutenzjoni. F'intervista f'Awwissu tal-2004, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi kien qalli mill-kirjiet ta' 4 sulari ta' Dar Malta, il-gvern kien ser jibda jdaħħal 700,000 euro fis-sena u kien ikkonkluda li b'dan il-mod fuq medda ta' 27 sena, il-gvern kien ser ikun għamel tajjeb għall-ispejjeż kollha relatati max-xiri ta' Dar Malta. 8 snin wara dawn il-kalkoli tal-Prim Ministru jirriżulta iżda li fuq medda ta' 3 snin bejn l-2009 u l-2011 il-gvern daħal biss ftit aktar minn 300,000 euro mill-kirjiet ta' dawn l-4 solari. Dan ifisser li l-gvern irid idaħħal ma' 2 miljun euro oħra minn dawn il-kirjiet biex tal-inqas ikun għamel tajjeb għall-ispejjeż tal-manutenzjoni li jagħmel fuq dawn l-4 solari. Fl-istess ħin fuq medda ta' dawn it-3 snin minn dawn il-kirjiet il-gvern għadu daħħal inqas minn nofs kemm suppost kellu jkun id-dħul ta' kull sena, skont ma kien wieħed Lorenz Gonzi fl-2004.